Dun René Camilleri li ftit tax-xurilu r-reżenja minn Vikarju Episkopali tal-Evanġelizzazzjoni stqar li l-midja tal-Knisja f'Malta hija waħda sewda għall-istess istituzzjoni. Huwa stqar dan waqt li kienet jieħu sehem fil-programm Arena l-erba' filgħaxija fejn ġew diskussi diversi temi marbuta mal-Knisja. Sostna li jidher ċar li fil-midja tal-Knisja hemm żbilanċ. L-ixju tal-midja anke jiena nħoss li dik hija paġna sewda ftit fil-Knisja. Għax illum nafu l-midja kemmi x'poter għandha, qed tifhem. U inħoss li strateġikament u pastoralment dak huwa żball li qegħdin fih. Jiġifieri nħoss li bisfortuna ngħidha u biswit il-qalb li l-midja tal-Knisja iva għandha bias huwa ċar u ma jistax ikun mod ieħor mill-affarijiet kif huma. Dun René Camilleri intervjena fil-mument li d-diskussjoni daret fuq il-midja tal-Knisja li fl-aħħar ġimgħat bdiet titmexxa minn Ġeġe Gatt iben l-eks Ministru Austin Gatt flimkien ma' Dun Joe Borg u Marjan Lawri li fl-aħħar elezzjoni ikkampanjat kemm felħet għall-Partit Nazzjonalista. Kien il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti li semma dan l-istess żbilanċ. Żbilanċ li fi kliemu ippermettih l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna. Is-Sur Grixti irremarka li Scicluna missu mexxa fuq il-passi tal-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona li dejjem żamm lill-Knisja Newtrali. Waqt Arena kien mistieden ukoll Cartwright li għamel numru ta' snin fil-kariga ta' manager tal-istazzjon tal-Knisja l-RTK. Saħaq li dejjem prova jara li jkun hemm bilanċ, iżda llum il-ġurnata għall-ġid tiegħu stess ma jsegwix dak li jkun irrappurtat mill-istazzjon tar-radju u anke mis-sit elettroniku Newsbook. X'sar wara li tlaqtin ma qassa nikkummenta, jiġifieri għaliex ma nsegwix. Jiġifieri għall-ġid tiegħi stess. Nażel ma nsegwix. Dan is-sentiment kien espress ukoll minn Dun George Dalli li sejjaħ il-midja tal-Knisja bħala oxxenità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.